Il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu għandu jġib miegħu riflessjoni u tama sabiex kull persuna ikollha l-paċi fil-qalb tagħha. Fid-9:09 ta' filgħodu propju f'jum ħadd ilgħid l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna iċċelebra qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-omelija l-Arċisqof fakkar kif dan il-jum għandu jfisser li kull persuna tagħmel il-ġid u tissagrifika ftit minn ħajjita f'isem it-tbatija ta' Ġesu li bata fil-pazzjoni u l-mewt tiegħu meta ġie msallaf fuq is-salib. Biex issa, bil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu għandu jitwielet sens ġdid, sens tal-fidi, hekk kif il-bniedem jitwielet għal ħajja ġdida għal ħajja ta' dejjem. L-Arċisqof sostna li l-qabar vojt ta' Kristu nissel biża' iżda minkejja dan kien hemm fidi kbira. Monsinjur Scicluna temm jgħid li llum għandna nirringrazzjaw lil Alla r-rigal tal-fidi u għandna niġġeddu f'qalbna u f'ruħna ħalli nimtlew bil-paċi li jġib miegħu Ġesu l-xorx.